On Monday we roll. Tweet tal-Prim Ministru Joseph Muscat is-sibt filgħodu hekk kif ħabbar l-ewwel attività tal-kampanja elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Masreli fil-Birgu fis-7:30 ta' filgħaxija. Se tkun kampanja elettorali ta' 34 jum li fihom il-poplu Malti se jkun mitlub jażel bejn diversi kandidati, primarjament dawk tal-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Imma dawn huma elezzjonijiet fejn iż-żewġ partiti jibdew draw. Bħalma tibda kwalunkwe elezzjoni. Fuq kollox din hija elezzjoni ġdida fejn kulħadd jibda mix-xejn u sa issa l-partit fil-gvern qatt ma rnexxielu jirbaħ dawn l-elezzjonijiet. Fil-Parlament Ewropew pajjiżna jrid itella 6 deputati u l-Partit Laburista qiegħed jippreżenta tim ta' 13-il kandidat. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef jgħid li għal darb'oħra din se tkun kampanja li tinvolvi ħafna nies. Se tkun kampanja qasira fl-istess ħin kampanja intensa, kampanja li fiha kif anka il-Partit Laburista med f'kampanji oħrajn bl-involviment ta' ħafna nies mill-amministrazzjoni, il-kandidati, il-volontiera, l-attivisti, se nkunu kollha impenjati sabiex inwasslu il-messaġġ li pajjiż għandu bżonn rappreżentanti deni fiħdan il-Parlament Ewropew u nemmnu li l-Partit Laburista qed joffri l-aqwa lajna bħal dawn l-elezzjonijiet u għalhekk inħeġġeġ il-min qed jarana sabiex jingħaqad magħna nhar it-tnejn fis-7:30 ġewwa l-Birgu.